Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Inti bniedem ta' Alla, fittex li jkollok fik il-verità, il-ġustizzja. Hekk ħa nisimgħu il-San Pawl jgħidilna waqt li qed jindirizza l-Timotju. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddisa għal Bertu Camilleri. Ħuti ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb bil-kliem blemin u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti itolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, aħna nsejħulek Missier għax aħna tiegħek ulied. Imlina bil-grazzja tiegħek biex narfu naqduk u nħobbuk. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Għażiż, dan għallem u wissi, min jgħallem ħaġa oħra mimma joqgħodx għal kliem u tieq ta' Sidna Ġesu Kristu u għat-tagħlim skont it-tieba, dan ikun superb u ma jkun jaf xejn. Marid bil-marda tat-tilwim u kliem li ma jġibx ħlief għejra u ġlied, tkażbir u suspetti, u tilwim bejn nies ta' moħħhom magħluq u nieqsa mill-verità, u minn għalihom it-tieba qiegħda għal qlieħ il-flus. It-tieba fija qlieħ kbir tas-sew għal min hu kuntent b'dak li għandu. Għax aħna xejn ma ġibna fid-dinja u xejn ma nistgħu nieħdu magħna. Sakemm għandna x'nieklu u x'nilbsu, dan għandu jkun biżżejjed għalina. Imma dawk li jridu jistanu jaqgħu fit-tiġrib u fix-xibka u f'ħafna xewqat bla sens ta' ħsara li jitfgħu lil bnedmin fil-qerda u t-telfien. Għax ir-reba għall-flus hi l-għerq ta' kull ħażen. Kien ħtija ta' din ir-reba li xi wħud ħarġu barra mit-triq tal-fidi u nfnew b'niket kbir. Imma int, bniedem ta' Alla, aħrab dan kollu, fittex li jkollok il-ġustizzja, it-tieba, il-fidi, l-imħabba, is-sabar, il-ħlewwa. Taqabad it-taqbida tajba tal-fidi, qis li tirbaħ il-ħajja ta' dejjem li għalija kont imsejja u li tagħha għamilt l-istqarrija sabiħa quddiem ħafna xhieda. Il-kelma tal-mulej. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Għax għandi nibża mill-jiem ħżiena meta jdura lija il-ħażen ta' dawk li jonżbuni. Fġidhom it-tama tagħhom jiftaħru bil-kotra tal-għana tagħhom. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Ħadd ma jista' jifdi lilu nnifsu jew jagħti lil Alla il-prezz tal-fidwa tiegħu u li wis il-prezz ta' ħajtu qatt ma jkun biżżejjed biex wieħed jgħix għal dejjem u ma jara qatt il-qabad. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Tibżax meta xi ħadd jistana meta joktor il-ġieħ ta' daru għax xejn ma jieħu f'mewtu, ġieħu ma jinżilx warajh. Ħenjien il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna tas-smewiet. Imqar jekk f'ħajtu jħoss ruħu ħini
u jgħid li jfaħruh għax jgħaddija tajjeb. Immur ukoll mal-ġemgħa ta' missirietu li qatt aktar ma jaraw id-dawl. Ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' żmien. Alleluja, alleluja, alleluja. Infaħrek missier sit is-sema u l-ard għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Alleluja. Il-mulej ma'kom, qarim il-Vanġelu skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Ġesu qatt idur li bliet u l-irħula jippriedka u jxandar is-saltna ta' Alla. Kellu miegħu 12 u xi nisa li kien fejjaqhom minn spirt ħżiena u mill-mart. Marija li kienu jgħidula ta' Magdala, li minna kienu ħarġu 7 xjaten, Ġwanna Martħuża prokuratur ta' Erodi, Sużanna u ħafna oħrajn li kienu jaqduhom minn ġidhom. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Bil-qari tal-Vanġelu nindafu mid-nubiet tagħna. Ġesu idur u jippriedka. Jgħaddi minn qalb għal oħra, minn belt għal oħra u kull fejn ikun jippriedka ifejjaq. Jippriedka biex il-bniedem isib il-paċi tal-qalb, jiġifieri isib l-iskop tal-ħajja tiegħu. Aħna li ġejna ta' Pinu jew qed nitolbu hawnhekk ma' quddiem ma' das-santwarju. Sikwit insaqsu ngħidu x'qiegħda nagħmel hawn? X'irid Alla minni? Mlejn aħna ġejjin? U fejn aħna sejrin? X'inhu l-iskop ta' ħajjitna? Ekku nindunaw li Ġesu x'imkien jgħaddi jippriedka saltna Alla jfejjaq kellu min jgħinu, partikolarment nisa li kienu jgħinuh. Hawnhekk isemmi l-Marija jgħidula ta' Magdala, isemmi l-waħda li kien jisimha Susanna, li kienet ukoll taqdih u taqdi lid-dixxiepli, ukoll Ġwanna li kienet Martħuża, li kienet ġejja mill-livell ta' fejn kien hemm Erodi, il-familja ta' Erodi. Jiġifieri kienu nies li kienu anke ta' ċerta pożizzjoni biex mhux biss setgħu jindunaw li keċċa xitan jew seba' minnhom, jiġifieri fejjaqhom. Imma kienu wkoll minn dak li Alla provdilhom jgħinu ħalli s-saltna Alla id-dixxiepli ta' Ġesu ikunu jistgħu waslu din il-kelma. Imbagħad l-ewwel qari tal-lum hemm kelma sabiħa. L-ewwel nett Pawlu qed jikteb il-Timotju. Qed jagħtih pariri. Jgħidlu oqgħod attent. Ir-reba il-ġiplaw qatt ma jinxeban jew xebana tista' ddaħħlek f'ħafna nkwiet. Jekk Alla tiegħek isir dak li għandek. U mbagħad jgħidlu u int bniedem Alla isli tkun onest, tiċċappax, tħallix l-qalbek tiddakkar jew titbattal b'dak li hu tad-dinja. Ikompli jgħidlu wkoll int bniedem Alla, tintelaqx. San Pawl qed jgħidlu tqabad it-taqbida. Għaliex? Għax aħna għannedewwa li qed inkaxkru magħna id-dinja ta' madwarna, ix-xitan u l-istess ġisem tagħna. U għalhekk jgħidlu taqtax qalbek sa ma f'qalbek issib il-paċi u dil-paċi twaslek biex ikollok l-għaqda tiegħek malla issa u għal dejjem Madonna ta' Pinu.
Aħna niġu hawn u qalbna tistrieħ fik insibu ħallina illum ngħaddu ma' Ġesu. Fejn se tibatna f'din il-ġurnata inwasslu kelma ta' ġid. Nisimgħu il xi ħadd li forsi hu marid. Infejqu anke billi ngħidu kelma ta' ġid fejn jidħol il-fejqan tal-qrar u fuq kollox nindunaw li ma nistgħux nintelqu. Għandna x'nikkumbattu, żgħir jew kbir, taqabat it-taqbida tat-tajjeb, ħares il-fidi, jien se nkun miegħek. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Bil-qawwa tal-Ispirtu Santu imdawlin minn din il-kelma inresqu issa t-talb tagħna. Nitolbu għal Papa Iljun 14, għall-isqof tagħna Anton, biex flimkien mas saċerdoti, djakni u l-katekisti illum inwaslu kelma ta' tama u ta' faraġġ. Nitolbu ismana għal dawk li waslu l-intenzjonijiet tagħhom f'riġlejn il-Madonna ta' Pino, batu fuq is-social media jitolbu t-talb għal dak il-missier li qed jieħu l-kura fl-isptar barra minn Malta, għal dik l-om li qed titlob wilt għal ward fejn hemm it-tfal morda, għal dik il-koppja illi r-relazzjoni tagħha mhix sejra sewwa, għal dak il-missjonarju li qiegħed fi kriżi. Hekk nitolbu għal dawk li qalulna nitolbu għalihom u għal dawk li m'għandhomx min jitlob għalihom nitolbu ismana. Fiskiet nagħmlu t-talb tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Il-ħobs mulej, il-qada l-imbi, il-qadin il-ġurnata, feru d-bati. L-offerta tijek, l-offerta tana, il-ħajja tijek, il-ħajja tana. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-missier li jista' kollox. Fiċ-ċokontana mulejn ofrulek sagrifiċċju tal-fidwa, għamel li nagħtu ġieħ lill-ibnek u b'dil-qima qaddisa u bil-grazzja tiegħek nintrefgħu lejn il-ħwejjeġ tas-sema bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq u niżżuħajl il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Dejjem kullimkien inroddulek ħajr bibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih għamilt kollox u li jint battulna Salvaturu feddejn magħmul bniedem mill-Ispiritu Santu mwieled minn Marja Verġni u għat-temm ir-rieda tiegħek kiseb għalik poplu qaddis fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt, jurina l-qawmina l-ħajja għalhekk mal-anġli mal-qaddisin infaħruk
u bil-qalb intennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fl-oli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata minn raj ħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabru għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu. Nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħaj. Oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Bertu u l-mejtin tal-familja Kamilleri, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, San Gennaro u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-din jagħmel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġih kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Namlu l-qalb issa li għandna l-Ġesu intennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna missierna. Ikulli tridient fis-semel la fl-ard, ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tiba l-ħina tiegħek paċi fi żmienna. Hekk nkunu ħilsa dejjem midnub u maħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna, inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. Tħarisx lejn dnubiet iżda ħares li l-fidi tal-Knisja tiegħek. Għad jaslimu laqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja
ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħid nubiet ta' dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu, amen, li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ġismi u ta' ruħi. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħid nubiet ta' dinja, ħen jindawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf mulej. Il-ġisem Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu.
Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu. Xerred dejjem il-ħnina tiegħek fuq dawk li inti salvajt. Żommhom taħt il-ħarsin tiegħek biex dawk li nfdew bil-passjoni ta' ibnek iġarbu l-ferħ tal-qawmien u li jgħix u li jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Lejn tmiem il-qudiesa wara l-barka ngħidu 3 Ave Marijiet kif talbet il-Madonna ta' Pinu minn dan il-post, minn dil-kappella l-Twajba Karmela Grima. U nitolbu għalikom hawnhekk preżenti u dawk li qed isseguna mid-dar. Minn minkom imbagħad li forsi ġie minn Malta jew għandu xi grazzja u talba partikolari, wara l-qudiesa nidħol ftit magħkom għal ftit mumenti fil-kappella hemmhekk fejn aħna mistednin għax is-santwarju ta' Pinu ma jġibniex biss għal qudies imma jġibna biex il-qalb tagħna tistrieħ fil-qalb ta' dik l-omm li toħodna għand bina Ġesu. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. 3 Ave Marijiet għadu nur ta' kemm il-ġisem ta' Ġesu dam mitfun fil-qaba. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Morru fil-paċi ta' Kristu.